il-5:30 fuq l-arloġġi tagħna insemmulkom u natukom merħba minn fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn se nkunu qegħdin inxandrulkom f'xandira diretta l-ordinazzjoni ta' Presbiteru u żewġ djakni. Illum festa solennità anzi tal-qalb imqazza ta' Ġesu, il-Knisja tħares lejn is-Sinjur tagħha Ġesu Kristu li mill-qalb tiegħu imfawra bl-imħabba jixterdu kotra ta' grazzi. Din hija okkażjoni straordinarja għal diversi raġunijiet kif se nkunu qed ngħixu f'dawn il-mumenti magħkom it-telespettaturi li qegħdin isseguna fuq TVM2 kif ukoll fuq bosta mezzi soċjali oħra. Nirringrazzjawkom illi ħadkunu magħna għal dan il-mument ta' talb illi se jkun animat permezz tal-kant kif qegħdin tisimgħu fl-isfond mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Barra l-ordinazzjoni sagra ta' Djaknu Mario Merċieqa għal Presbiterat u żewġ djakni Fra Etienne Gilson, Franġiskan Konventwal u seminarista Andrew Grima għad-Djakunat, f'din iċ-ċelebrazzjoni se nkunu qed nassistu wkoll għad-berik taż-żjud u t-tiġdid tal-wetijiet saċerdotali. Dawn kellhom isiru nhar ħamis ix-xirka filgħodu imma minħabba s-sitwazzjoni partikolari li qed ngħixu fiha tal-imxija tal-COVID-19 tħallew għal dan il-mument sabiħ illi fih sejrin naraw imexxi din l-ordinazzjoni lill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech, Amministratur Apostoliku għal Għawdex. Imma flimkien miegħu għall-ewwel darba wara li nhar l-Erbgħa tħabbret uffiċjalment in-nomina tiegħu bħala d-disa' isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex lil Dun Anton Tewma. Din hija l-aħħar ordinazzjoni presbiterali li se jkun qed imexxi l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech. Matul dawn il-kważi 15-il sena tal-episkopat tiegħu mexxa b'kollox 12 il-ordinazzjoni ta' saċerdoti flimkien ma' oħrajn ta' djakni u b'kollox, inkluż dak tal-lum, se jkun ordna 25 presbiteru djoċesan fosthom wieħed li diġà mar jiltaqa' mal-mulej fis-sema. Għalhekk din hija tassew ċelebrazzjoni unika minħabba is-sinifikat kbir li għandha propju fi żmien ta' tranzizzjoni bejn iż-żewġ isqfijiet. Hija wkoll partikolari għax għalkemm fis-Santwarju ta' Pinu saru ordinazzjonijiet oħrajn fosthom segwejna fl-2015 dik ta' l-isqof ta' Tripli Monsignor George Buġejja minn idejn l-istess isqof Grech, però fuq it-suntir tas-Santwarju dan qatt ma seħħ. Allura din hija l-ewwel biex ngħidu hekk ordinazzjoni li qed issir fuq it-suntir tas-Santwarju u li qed tixxandar fuq ix-xandir nazzjonali. Għalhekk ejjew ngħixu flimkien dawn il-mumenti sbieħ għaddel ta' omna ta' Pinu illi l-kwadru restawrat tagħha milux illi reġa' nġab hawnhekk fostna ftit tal-jiem ilu biss fil-fatt sabiex ingawdu issa fl-isplendur oriġinali tiegħu hekk kif għadda minn proċess ta' restawr fl-aħħar xhur għand id-ditta Atelier del Restauro u għada dan il-restawr se jiġi inawgurat uffiċjalment. Il-qudiesa illi sejra tiġi esegwita hija Missa Misericordie, kitba ta' Dun Joseph Kurmi. Il-paċi ma'kum. Natikom merħba fid-dar ta' Marija, id-dar tagħna il-kull. Meta llum qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-qalb ta' Ġesu, tal-imħabba ta' Alla għalina li tintwera b'diversi modi. Illum mod partikolari għandna magħna dawn it-tliet żgħażagħ li d-djaknu jirċievi l-ordni tal-Presbiterat u it-tnejn l-oħra ħajjirċievu d-djakunat. Hija grazzi minn Alla ħbib tiegħi. Nieħu din l-okkażjoni biex insellem l-ewwel qabel kollox lil-ħija l-isqof maħtur Monsignor Tewma
Kont se ngħid din hija l-ewwel Ewkaristija li ħan niċċelebraw flimkien, imma ċċelebrajna diġà waħda dolodu. Insellem lill-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali peress li wieħed li ħaj jordna jirċievi l-ordinazzjoni tad-djakonat huwa proprju membru tal-ordni. Insellem lilkom ħuti fil-Presbiterat. Din is-sena ma kellniex il-grazzja li niċċelebraw 5 xirka flimkien, però qed nagħmlu għallum. U nixtieq insellim b'mod partikolari lil dawk li din is-sena għandhom anniversarju fil-ħajja saċerdotali. Allura lil Monsignor Edward Ċwireb u il-kanoniku Alex Kawkej illi għandhom qed jiċċelebraw il-25 sena tas-saċerdozju, magħhom hemm ukoll Patri Michael Attard. Imbagħad għandna 4 li imxew il-qoddim. Monsignor Vigarju, 50 sena. Monsignor Don Giuseppe Attard, Don Michael Borġ u il-kanoniku Pietru Sammut. Għanna 4 oħra li il-bambin tom il-grazzja li jiexu s-saċerdozju għal 60 sena. U allura Don Franġisk Saliba, Don Giuseppe Camilleri li qiegħed fil-missjoni u nsellem lilu lil ħutna fil-missjoni kollha, Don Giuseppe Zammejt u Monsignor Don Franġisk de Brincat. L-aħħar mhux l-inqas, Monsignor Don Giuseppe Farrugia Dimek, 65 sena. Tajjeb ħbib tiegħi, nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna. Anzi, illum sejrin nikkonsagraw u nbierku iż-żjud imqazza. Ma stajniex naqbżuhom għaliex forsi għall-Griżma kellna, imma għall-ordinazzjoni presbiterali kellna, imma biex mbagħad nikkonsagraw lilek ma kienx ħajkedna. Allura fil-bidu ta' din l-Ewkaristija sejrin nagħmlu din it-talba. Kif għadna kemm smajna lill-Monsignor Isqof jgħid, f'dan il-mument se ssir il-funzjoni illi suppost saret f'ħamis ix-xirka filgħodu fejn jiġu imbierka u konsagrati 3 tipi ta' żjud. Iż-żejt tas-sagrament tal-morda, jiġifieri l-griżma tal-morda, iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni u dak tal-griżma. Il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tjieba tiegħek għati widen għat-talba tal-fidej. Ibad mis-sema id-difensur l-ispirtu għad-dejs tiegħek fuq dan iż-żejt li inti jogħġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka għad-disa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ. Jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa, minn kull mart. Jitbierek minnek għalina mulej dan iż-żejt għad-dejs tiegħek fl-isem Sidna Ġesu Kristu. Issa nisqof imbierek iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni. U Alla, qawwa
u ħarsien tal-poplu tiegħek. Bierek dan iż-żejt li inti ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdejd mill-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fija bi Kristu Sidna. Mela, sissa rajna id-berik ta' żewġ tipi ta' żjud li jintużaw f'sagramenti differenti. Is-sagrament tal-Griżma tal-Murda u iż-żejt tal-konsagrazzjoni tal-katekumeni li jintuża fil-Magħmudija. Issa sejjed aktar milli jitbierek jiġi konsagrat, il-liturġija tuża din il-kelma partikolari biex anki turi l-importanza ta' dan it-tielet tip ta' żejt. Qed naraw li l-isqof fil-fatt f'dan il-mument iħallat il-balzmu li huwa l-fwieħa tal-Ispirtu Santu maż-żejt li hemm f'din il-ġarra tal-fidda u issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra se jonfoħ ġewwa din il-ġarra. Wara li jgħid din it-talba U jeżies. Nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibierek u jqaddis din il-Griżma. U biex dawk li jindilku bija minn barra iħossu il-ġejt tagħha minn ġewwa u tkun tistħoq ilhom il-fidwa mingħand Alla. ġest suġġestiv ħafna li l-isqof jagħmel f'dan il-mument jonfoħ fuq iż-żejt, sinjal tal-qawwa, in-nifs tal-Ispirtu Santu. U Alla li tkabbar u tmexxi l-qudiem kull ġejt tar-ruħ fit-tieba tiegħek ilqa' ir-ratt il-ħajr li bil-qima kollha il-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek permezz tagħna. Int fil-bidu rid li l-art tnibbet is-siġar li jagħmlu l-frott tagħhom. U fosthom is-siġra taż-żebbuġ li minna nieħdu dan iż-żejt mill-itjeb li bih ninqdew għall-Griżma imqazza. David, imnebbaħ mill-ispirtu tal-profezija, għaraf minn qabel il-misteri tal-grazzja tiegħek. U għandna li iż-żejt jagħmel il-wiċċna jiddej. Meta l-ilma tad-Dulluvju niżel fuq l-art u ħasel id-dinja minn ħżunitha, il-ħamiema bil-fera taż-żebbuġ f'munqara xandret li jisliem reġa' ntrat lill-art. B'hekk inti tajtna xebħ tad-don li wara żmien battilna. Imbagħad fil-milja ta' żminijiet arraftna sewwa t-tifsira ta' dan ix-xebħ. Għax wara li bl-ilma tal-Magħmudija nindafu minn ħtijietna kollha, dan iż-żejt imqaddes li jindilek fuq ġbienna jimla lil wiċċna bil-għena u f'qalbna iroddilna is-sliem. Inti ordnajt lil qaddej tiegħek Musè biex lil ħuħ Aaron wara li inatfu bl-ilma jidilku wkoll b'dan iż-żejt u hekk jikkonsagrah għas-sejs. Ġieħ ieħor wisq akbar u rejtna meta ibnek Ġesu Kristu Sidna u rejt li ġwanni jagħmdu fl-ilma tal-Ġordan għax int dak il-ħin mis-sema bat fuqu l-Ispirtu Santu f'sura ta' ħamiema u bleħen li jinstama tajtna xhieda tal-għaxqa li sibt f'ibnek il-waħdieni. Hekk ta' bilħaq rid turi fis-sewwa dak li fuqu kien ħabbar il-profeta David meta qal: Dilkek Alla tiegħek b'żejt ta' għena aktar minn sħabek. Nitolbuk għalhekk mulej biex il-barka tiegħek tqaddes dan iż-żejt
ħolqien tiegħek. Ixħed fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu bis-seta wkoll ta' Kristu tiegħek. Li għall-isem qaddis tiegħu issemmiet il-Grizma li bija oġbok tikkonsagra għalik assisejn u slatin, profeti u martri. Wettaq nitolbuk din il-Grizma biex lil dawk li ser jiġġeddu bil-ħasejli ta' ruħhom fil-mamudija tħejjihom tajjeb għas-sagrament tas-salvazzjoni u tal-ħajja. Għamil li wara li jindilku b'din il-Grizma li tqaddes huma jeħilsu mit-taħsejr tal-ewwel twelejt, isiru tempju għall-kobor tiegħek u jibdew ixerdu madwarhom il-fwieħa ta' ħajja tajba li toġbok. Għatihom din id-dilka mqazza biex skont il-ħsieb moħbi tiegħek jiksbu il-ġieħ ta' slaten, assisejn u profeti u jxiddu fuqhom il-libsa tal-uffiċċju li qatt ma jittiefes. Jalla tkun Grizma ta' salvazzjoni għal dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu, tagħtihom sehem mill-ħajja ta' dejjem u sseħħibhom fil-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Sabiħa tassew din it-talba għaliex hija narrazzjoni tat-tifsira teoloġika ta' dan iż-żejt kif ukoll tal-qawwa tal-grazzja illi jagħti iż-żejt tal-Grizma li jintuża mhux biss mill-ġdid fil-magħmudijiet imma anki fil-Grizma tal-Isqof li se naraw issa tiġi ċelebrata f'diversi parroċċi fi żmien li ġej imma iktar importanti fl-ordinazzjoni.
U Alla li tista' kollox, il-qalb ta' ibnek mimlija kull virtu hija ta' ġeħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn ta' doni mis-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġejd kbir ta' mħabbita għalina. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-liturġija tal-kelma li se tixxandrilna llum hija dik tas-solennità tal-qalb ta' Ġesu u jgħod tassew il-kliem fl-ewwel qari Mosè jgħid lill poplu Alla għażilkom taxxaq bikom propju l-kliem li jgħid ukoll għall-ordinandi li llum se naraw jiġu ordnati presbiteru u Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Inti poplu qaddis għal mulej Alla tiegħek minn fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U l-mulej taxxaq bikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor għax intom liċken fil-att fost il-popli kollha. Iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-Jasar min id il-Farawn is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u t-tjieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu, imma jitħallas f'wiċċhom stess mill-edewwa tiegħu billi jeqridhom. Ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu, imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela il-kmandamenti u l-liġijiet u d-digriti li jiena llum qiegħed nordnalek biex tagħmel kif jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej. Is-salmista fis-salm responsorjali se jistedinna biex nagħmlu tiba tal-mulej, tiba li tasal għandna wkoll illum permezz ta' saċerdot ġdid u żewġ diakni ġodda. Tiba tal-mulej min dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Flimkien. Tiba tal-mulej min dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu.
Fit-tieni qari Ġwanni l-Apostlu l-għannej tal-imħabba divina jfakkarna kif l-imħabba ta' Alla hija wisqola minn qatt kemm nistgħu nħobbu aħna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżies. Ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u imwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba. Mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma x'ħabbna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżies, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u imħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina, għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u ngħadu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u li ben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu imħabba, u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulejn. Il-liturġija tal-kelma tal-lum hija għanja kollha kemm l-imħabba. L-imħabba ta' Alla, l-imħabba li hu Alla innifsu. Ġesu wkoll fil-Vanġelu meħud mill-11 kapitlu ta' San Mattew jitkellem dwar l-għaqda l-komunjoni tal-imħabba bejnu u bejn il-Missier. Min din l-imħabba toħroġ l-imħabba lina l-bnedmin u li hu ta' qalb ħelwa u umli. Id-diaknu issa jaqbad l-Evanġelarju minn fuq l-altar u jresqu fuq l-ambone biex ixandar il-Vanġelu li jenna dan wara li imur qudiem Monsignor Isqof biex jieħu il-barka qabel jaqra l-Vanġelu. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek Missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom niċkejknin. Iva Missier, għax lilek hekk oġbok. Kollox kien mogħti lili minn Missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-Missier. Kif ħadd ma jaraf il-Missier jekk mhux liben. U dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħa l ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi
ħafif. Il-kelma tal-mulej, it-tifir bila Kristus. Smajna hemmhekk il-kelmiet qawwija imma konsolanti ta' Ġesu. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Fil-qalb ta' Ġesu hemm tassew is-soluzzjoni għall problemi kollha tagħna. Issa l-isqof qiegħed ibirek lill-miġema bil-ktieb tal-Vanġelu. U sejri nassistu dal-waqt tal-ewwel parti tar-rit tal-ordinazzjoni, dialogu li jsir bejn l-isqof u r-rettur tas-seminarju fil-każ tal-seminaristi li se jiġu ordnati presbiteru u diaknu, kif ukoll min-naħa l-oħra mal-provinċjal tal-Patrijiet Franġiskani Konventwali fil-każ ta' Brader Etienne li se jiġi ordnat diaknu. Nisimgħu għalhekk dan id-dialogu interessanti dwar l-għażla tal-kandidati. Jersqu dawk li sa jkunu ordnati diakni. Andrew Grima mill-parroċċa ta' San Lawrenz. Fra Etienne Gilson. Fra Etienne Gilson tal-Ordni tal-Franġiskani Konventwali. Missier, jisem qazza titlob minnek li tordna lil dawn ħutna għal-Ministeru tad-Djakonat. Aziz provinċjal, inti li inti responsabbli minn Fra Etienne, tgħid li quddiem il-poplu Alla jekk jistħoqlux? Jien nixed li sar l-istħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u stemmat il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dan kollu nstab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Kienet u hija esperjenza sabiħa ħafna li fis-seminarju tad-Djoċesi tagħna kellna l-preżenza ta' wieħed mill-aħwa tagħkom. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dan ħuna għall-ordni tad-djakonat. Jersaq dak li se jkun ordnat presbiteru. Id-Djaknu Mario Merċieqa mill-parroċċa tal-Katedral ta' Sitna Marija Mtella s-Sema. Missier, omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li tordna lil dan ħuna għal-ħidma tal-Presbiterat. Aziz Rettur, jiena nixed kemm int u l-kollegi tiegħek bħala superjuri fis-seminarju għandkom għal-qalbkom u tieħdu b'impenn il-preparazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ għall-ordni u ta' dan jiena grat ħafna. Però nixtieqek tgħidli quddiem il-poplu Alla. Jekk mill-istħarriġ li sar dawn jistħoqilhomx. Missier, jien nixed li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nistemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom u minn dan kollu instab li jistħoqilhom jirċievu l-ordinazzjoni. Tamma naħdmu biex ngħinu lil dawk li l-mulejqiet isejjaħ ħalli jimxu warajh. Hija barka li għandna fis-seminarju tagħna dawn iż-żewġ kandidati. Bl-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat tal-Presbiterat. Ħajr lil Alla.
U hemmhekk rajna dak id-dialogu sabiħ wara li 3 kandidati taw mill-ġdid l-hawnjien tagħhom imbagħad Monsignor Risqof id-dialoga l-ewwel mal-provinċjal tal-Franċiskani Konventwali Patrick Colin Sammut u imbagħad mar-rettur tas-Seminarju Diċesani il-Kanonku Richard Nazzareno Farrugia fejn tkellmu dwar l-għażla ibbażata fuq il-formazzjoni li dawn ħadu fis-seminarju ta' Għawdex. Insegwu issa b'attenzjoni Il-Vanġelu l-omilija. li ħabbarna u smajna fl-imkien fih huwa paġna sabiħa ħafna għaliex fih talba profonda ħafna li jagħmel Ġesu lill-missier. U fl-istess ħin garanzija lilna. Imma biex nifmuh irridu ngħidu kelma fuq il-kuntest. San Mattew jgħid f'dak iż-żmien Ġesu qabatu qal infaħri liema żmien kien. Liema żmien kien. Kien żmien iswed għal Ġesu. Qalbu kienet imtaqla. Kellu madmat fuqu. Għaliex? Kieku nieħdu l-Vanġelu ta' San Mattew, ftit paragrafi il-fuq, insibu li jaslu id-disċipli tal-Battista u jgħidulu, ej, inti dak li għandek tiġej, jew nistennew il-ħadd ieħor. Iżjek. Ġesu naħseb jgħid dan sew, għandhom dubju fuqi. Inni daqshekk magħhom u għadhom marfunejx. Inti ġib daqsxejn quddiem għajnejk, xi ħadd illi għext miegħu, xi ħadd illi kbirt miegħu u jibgħat jgħidlek imma inti jew ħadd ieħor. Mbagħad Ġesu jkompli jgħid, kieku Korozajn, Betsajda, żewġ tibliet, kieku l-qajtuni, kieku smajtu l-kelma tiegħi, kieku ħabbejtuni għal Tiru Sidon li ma semmewx bija, il-ġudizzju jkun differenti minn tagħkom, imma intom il-belt tiegħi intom ma ċċettajtunejx. Araw xi prova kbira kien għaddej minna Ġesu. Imma f'dan il-kuntest ta' falliment, Ġesu ma jintilifx fir-rabja. Ġesu ma jibdax ifajjar il-kundannej lejn dak u l-ieħor, imma jdur lejn il-missier jgħidlu infaħrek missier se tissema' l-art. Għax inti dawn il-ħwejjeġ ma wrejthomx lill-orrief imma li ċkejknin. Li jiena ċkejkien qed jgħid Ġesu. Jiġifieri dik l-okkażjoni li normalment kieku jiena ma nafx intom tkun mument ta' rabja, Ġesu jibdilha f'talba. Stqarrija ta' fidej, stqarrija ta' tifħir. Anzi mbagħad ikompli jagħmel jgħidilna kemm hu intimu mal-missier. Ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier. U ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux dak li l-missier irid jarrafulu. Isma' hemmhekk hemm passaġġ teoloġikament profund ħafna. Għax ifisser x'komunjoni hemm bejn Ġesu u l-missier. Ġifieri dak li kien kawża ta' imrar, Ġesu jibdlu f'okkażjoni ta'
tifħejr lill-Missier, ta' glorifikazzjoni lill-Missier. Ħbib tiegħi, għalhekk Ġesu x'in jgħid? Intom li intom imtaqlejn u imħabtejn, ejjew għandi għax it-toqol tiegħi ħafejf. Fi dan il-sens, din il-frustrazzjoni, għax frustrazzjoni, Ġesu dak it-toqol ħafejf. Imma tafax ħafejf? Għax nerfa l-ħsib tiegħi lejn il-Missier u ninteleq fideħ. Aziz Marju, li risa għal-Presbiterat, Andrew Etienne li ħad irċievu l-ordni tad-djakonat, il-ħajja mhix wartu żgħar. Tillu dew xirwieħkom, tkun djaknu, presbiteru, isqof. Nafx qed ngħid. U ħajkolkom minn jiena kont għadnej bħalkom u kien hemm presbiteru għallej is-saċerdozju crux et martyrium. Salejb u martyrium. Dakinhar ma fimtewx. U xejn qed tittalba tal-konsagrazzjoni taż-żejt tal-Griżma tlabna għall-qassisejn u għall-martri. F'dawk il-momenti ħbib tiegħi li ħajjiġu żgur teqtewx qalbkom. Erfew il-ħsieb tagħkom bħal m'għamel Kristu lejn il-Missier. U wafdaw fih. Intelqu fideħ. Tajjeb. U il-Ministeru tagħkom ħajpoġġikom ma' nies ma' poplu li ju imtaqqal u mobbej b'ħafna biżijiet. Xi darba biżijiet li nabbu umlu aħna stess. F'isem Kristu, f'isem il-Knisja. Dak li qed jistenna minnkom il-poplu tal-Alla. Illi intom tgħidulu dik is-sentenza li qal Krist. Ejjew għan Ġesu, intom li intom imħabtejn u imtaqlejn. Għax it-toqol tagħkom jisparixxej. Jekk Ġesu ikun magħna, jekk aħna ulied il-Missier. U la darba tkunu ġarrabtu, tkunu tistgħu tagħmlu biktar qawwa din il-missjoni. Il-paċi magħkom. U dik kienet l-omelija tal-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech, amministratur apostoliku għal Għawdex. L-aħħar omelija biex ngħidu hekk ta' ordinazzjoni. Apparti li issa kien irrid insegwu l-ordinazzjoni jew il-konsagrazzjoni episkopali tal-isqof il-ġdid li se titmexxa aktarx minnu wkoll. Issa sir nidħlu għat-tieni parti tar-rit tal-ordinazzjoni li se jibda imma din id-darba bit-tiġdid tal-wedid saċerdotali li suppost saru nhar ħames ix-xirka filgħodu hawnhekk is-saċerdoti miġbura madwar l-isqof. Nitlobkom biex iġġeddu il-wedijiet saċerdotali bħala isqof tagħkom. Nitlobkom illi tagħmluhom lill-Alla imma mhux tant lilej daqskemm lis-suċċessur tiegħi lill-isqof tiegħi minn hawn u ftit ġimgħat oħra. Monsinjur Tewma. U liedi jeżiż. Aħna niċċelebraw din il-liturġija li fiha l-mulej sejjer jikkonsagra ministri ġodda għal poplu tiegħu. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom, quddiem l-istess poplu għaddejs ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu u ssiru tixbħuh iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom,
jitwettqu dawk il-wediet li intom imqanqlejn mill-imħabba ta' Ġesu għamiltu b'ferħ kbir meta ċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija imqazza, fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu, ir-ras u r-raj, taqdu id-dmejr għaddejs li tgħallmu imqanqlejn mhux mir-reba tal-ġejt, imma biss mill-ħeġġa għall-erwieħ. U intom ulidi eżies itolbu bisħieħ għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerred fuqhom bil-kotra il-ġejt tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassejs il-kbejr tagħna iwasslukom għandu li huwa il-għajn tas-salvazzjoni. Itolbu għalija wkoll biex inkun fidejl fil-qadej ta' dmejr apostoliku afdat lilej fiċ-ċokon tiegħi u nsejr fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li huwa l-qassejs ir-raj tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kien Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Il-mulej iħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla iwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Issa se jersqu quddiem Monsignor Isqof iż-żewġ kandidati għall-ordinazzjoni djakonali, jiġifieri Fra Etienne u s-seminarista Andrew. L-Isqof kif qed taraw jersaq quddiem l-altar ipoġġi bil-qiegħda fuq is-siġġu tiegħu sabiex jilqa' minn għandhom il-wieda taċ-ċelibat imqaddes, jiġifieri illi jgħixu is-safa u jitarsu biss ma' Kristu il-maħbub tagħhom. Propju llum tant tinstema' aktar sabiħa din il-wieda fil-jum tal-qalb ta' Ġesu li mħabba kbira u dejjema bejn is-saċerdoti u d-djakni u l-isfijiet ma' Kristu illi tgħaddi permezz tal-Isqof Djoċesan bħalissa Monsignor Mario Grek il-qudiem durant temma. Intom minn rajkom tridu tersqu għall-ordnej tad-djakonat. Dan il-ministeru tagħkom intom taqduh marbut maċ-ċelibat. Għax iċ-ċelibat mhux kastejk, mhux projbizzjoni, imma huwa sinjal tal-imħabba pastorali. U din l-imħabba iħeġġiġha u jqawwija fil-waqt li huwa għajn li ma bħala ta' ġejt kbir li jista' jsejr fid-dinja. L-istat taċ-ċelibat iqanqal fikum imħabba sinċira lejn Kristu il-mulej u jenkom tgħixu f'rabta sħiħa miegħu. Huwa juri quddiem kulħadd li intom ikkonsagrati lil Kristu b'mod ġdejt u għoli. Iwittilkom it-triq biex tingħaqdu mal-feddej b'qalbkom kollha kemm hi. Jagħmilkom aktar ħielsa biex tingħataw għas-servizz ta' Alla u tal-bnedmejn. Iħaffilkom il-ministeru tagħkom fil-ħidma tagħkom li tagħmlu bitni s-sejl ta' ġdejt tal-ġejt sopranaturali. B'hekk l-istess ħajja u mġiba tagħkom tkun dawl għal ħudkom biex jaraw lil Alla u li Alla quta min iħobbu fuq kollox u li aħna għandna naqdu lilu f'kollox u qabel kollox. Għalhekk, mela, bħala sinjal li
intom tajtu ruħkom lil Kristu Sidna. Tridu intom issa tistqarru qudiem kulħadd, qudiem Alla, qudiem il-Knisja, li beħsiebkom tħarsu dejjem iċ-ċelibat imqaddis minħabba s-saltna ta' smawiet u s-servizz ta' Alla u tal-bnedmejn. Il-mulej jenkom, ħbib tiegħi, biex tibqgħu sħaħ sal-aħħar f'din il-fema qaddisa tagħkom. Eżis uliedej, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tad-djakunat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li tidħlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bitqejjed ta' jdejja u blotja tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bimħabba u umiltà taqdu dal-uffiċċju tad-djaknu biex tkunu ta' għajnuna għall-ordini saċerdotali u għall-ġejt tal-poplu Nisrani. Tridu iżommu il-misteru tal-fidej b'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xxandru bil-fum u bil-emejl din il-fidej skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikum l-ispirtu tat-talb li huwa l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija sejrin tidħlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kundizzjoni tagħkom għal ġejt tal-Knisja, anzi għal ġejt tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jrikolkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Issa wara dik is-serje ta' mistoqsijiet, iż-żewġ kandidati wieħed wara l-ieħor jersqu f'riġnejn l-isqof idejhom f'tiegħu biex iwedu rispett u ubidjenza lilu u lis-suċessuri tiegħu. Andrew, twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Iva inwijek. Alla li beda din l-opra tajba fejk iwassala għall-aħħar. Frajtien, twiet rispett u ubidjenza lill-isqof djoċesan u lis-superjur leġittimu tiegħek. Iva inwijek. Alla li beda din l-opra tajba fejk iwassala għat-tmiem. U issa imiss il-kandidat għal presbiterat id-Djaknu Mario Merċieqa sabiex jagħmel ukoll il-wedijiet tiegħu għal presbiterat quddiem l-isqof djoċesan. Għażejs ibnej Mario, qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqar quddiem il-poplu ir-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Għalhekk, trid int taqdi bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tira il-merħla tal-mulej bħala kooperatur tajjeb tal-ordni tal-isqfijiet. Trid inti taqdi bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandejr tal-Evanġelju u fit-tifsejr tal-fidej Kattolika. Trid inti ċċelebra bit-tjieba u l-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u t-qaddejs tal-poplu Nisrani. Trid int
flimkien miegħi titlob il-ħniena ta' Alla għal poplu fdat lilek, int u tħares bla qiegħda il-kmandament li titlob dejjem, trid int tingħaqad dejjem aktar ma' Kristu, il-qassejs il-kbejr li ta' lilu nnifsu lill-Missier bħala vittma bla teba għalina u flimkien miegħu tikkonsagra ruħek lil Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmejn. Twiet rispett Bl-istess mod issa dak li se jiġi ordnat Presbiteru jersaq quddiem l-isqof għal weda ta' l-ubbidjenza. Twiet rispett u obbedjenza lilej u l-suċċessuri tiegħi. Alla li beda dill-opra tajba fejk iwassala sa tmiem. Ħuti eżies, nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddejja tiegħu li huwa ħatar għall-ordni tad-djakunat u l-presbiterat ikkattar id-duni tas-sema. Wasalna l-moment importanti ħafna f'dan ir-rit tal-ordinazzjoni li hija l-litanija tal-qaddisin. Il-poplu kollu ta' Alla miġbur hawnhekk fuq l-art jingħaqad ma' dak tas-sema, il-qaddisin biex nitolbu l-għajnuna tagħhom għal dawn it-tliet ordinandi. Addisa Maria o Malla, San Michil, Angeli Addisa ta' Alla, San Giuseppe, San Juan Battista, San Pietru, San Paul, Sant'Andrea, San Juan, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Laurenz, Sant'Ignazio d'Antiochia, Sant'Agnese, Santa Perpetua o Santa Felicita, San George, Sant'Ursula, San Massimiliano Maria Kolbe, Sant'Elena, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Francisco, Santa Clara, San Domenico, Sant'Antonin da Padova,
San Bonaventura, Sant'Ignazio ta Loyola, San Juan Maria Vianney, San Francisco Saveriu, Santa Catarina ta Siena, Santa Teresa ta Avila, San George Preca, intom qaddisin kollha ta' Alla, uriħnina mana, min kull deni, min kull dnub, mil-mewt ta' dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġġa tal-Ispirtu Santu, mitimbin, mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa, żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, għati paċi u ftehim tassew lill-popli kollha. Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Birek dawn il-magħżulin tiegħek. Birek u qaddes dawn il-magħżulin tiegħek. Birek qaddes u ikkonsagra dawn il-magħżulin tiegħek. Ġesu iben ta' l-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Tlabna flimkien mal-Knisja kollha din it-talba tal-litanija waqt li l-kandidati kienu matulhom fl-art. Din it-talba issa l-isqof jalaqa permezz ta' din il-konklużjoni li se nisimgħu issa. Il-qamu li Alla t-talb tagħna fil-ħnina tiegħek wettaq bit-tjieba u bl-għajduna tiegħek dalli sejrin namlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddis lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandna noffruhom għal qadej tal-ministeri imqazza bi Kristu Sidna. Wieħed mill-eqdem ġesti fil-Knisja li bih l-isfijiet kienu jgħaddu il-ministeru lill-presbiteri u l-djakni huwa jitqejt tal-idejn. Bitqejt tal-idejn toħroġ iktar ċar il-qawwa ta' Alla, tal-Ispirtu Santu li jinżel fuq dawk li jiġu ordnati. Ħaġa li kien sa mill-qedem fil-Knisja jagħmilha l-isqof, l-episkopos fuq dawk illi huwa jagħżel sabiex jiġu ordinati. U għalhekk f'dan il-mument suġġestiv se naraw li l-isqof illi qiegħed ideħ fiskiet
fuq dawn iż-żewġ kandidati l-ewwel għad-djakonat, bħalissa fuq is-seminarista Andrew u issa fuq Patri Etienne Gilson tal-Franġiskani Konventwali. Aħna wkoll nitolbu fiskiet għal dawn ħutna, anki flimkien ma' din it-talba sabiħa, it-talba konsagratorja, illi fija l-isqof wara dan it-tqejt tal-idejn ikompli jitlob lill-Ispirtu Santu biex bil-qawwa tiegħu jikkonsagra lil dawn iż-żewġ ħutna għall-Ministeru Djakonali. Kun magħna nitolbuk u Alla li tista' kollux. Inti tagħti l-grazzji tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, inti kollox iġġedded, tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa il-kelma, il-qawwa u l-għerf tiegħek. Int lill-Knisja tiegħek li hija l-ġisem ta' Kristu tagħnija b'kull xorta ta' grazzji, ta' qada fir-rabta flimkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed faqda tal-għaġeb. Inti tagħtiha li tikber, tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdejt tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fija ministeru qaddejs imqassam fit-tliet gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lill-uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu mqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-apostli ta' ibnek imnebħejn mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadej ta' kuljum. Ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandejr tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu idejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadej tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa ta' sliem lejn dawn il-qaddija tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagrawhom lilek bħala djakni ħalli jaqdu fuq l-artal imqazza tiegħek. Ibad fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtu, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa l-morda u l-fqar, ikunu rżina fit-tħaddejn tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruhom u jimxu fuq it-talim tiegħek. Ħatkun l-imġieba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu il-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jiġbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu b'kuxjenza li jkollhom dejjem kelma ta' tifħir għalihom. U wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdej imma biex jaqdej, ikun jistħoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Din it-talba sabiħa li smajna hija fiha nfisha katekeżi, spjega ta' x'inhu djaknu, dak li huwa konsagrat biex ikun għal qadi mhux biss tal-altar, tal-Ewkaristija u għax-xandir tal-kelma, imma għal qadi tal-foqra. Propju djakonat sa mill-qedem fil-Knisja kien għal qadi tal-imwejjed, l-imwejjed tal-foqra. L-apostli li ma setgħux ilaħqu biex ngħidu hekk mal-ħidma tal-apostolat, tax-xandir tal-kelma u tal-Ewkaristija, għażlu 7 djakni biex jgħinuhom fil-qadi tal-imwejjed, jiġifieri propju fid-djakonat, fis-servizz tal-qadi lill-foqra.
Issa l-istess rit prattikament li għandna kemm segwina fil-każ ta' djakni qiegħed iseħħ għal dak li se jiġi ordnat presbiteru. Mument qawwi u sabiħ li fih l-isqof qiegħed ideħ fuq ras id-djaknu li issa b'dan ir-rit, dan il-ġest u dritt wara anki bid-dlik biż-żejt jiġi ordnat presbiteru. Bħalu qed jagħmel ukoll issa l-isqof maħtur tad-djoċesi tagħna ta' Għawdex, Monsignor Anton Tewma, u jersaq issa wkoll il-Vigarju Ġenerali tad-djoċesi, Monsignor Tarċies Kamilleri. Is-soltu is-saċerdoti kollha jagħmlu dan il-ġest imma minħabba ir-restrizzjonijiet attwali dan mhux possibbli. Issa resaq ukoll l-Arċipriet tal-Parroċċja tal-Katedral li minna ġej dan id-djaknu li qed jiġi ordnat saċerdot, Monsignor Joseph Sultana, u r-rettur tas-seminarju Kanonku Richard Nazzareno Farrugia. Inkomplu nitolbu għal dan ħuna li se jiġi ordnat tal-Presbiterat blajnuna ta' din it-talba sabiħa illi issa l-isqof sejjer imexxi it-talba konsagratorja li bija jsejjaħ ukoll il-qawwa tal-Ispirtu Santu fuq Mario waqt li fiskiet nitolbu għalih u nitolbu li hu wkoll ikun mimli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Qed naraw ukoll iktar saċerdoti li resqu sabiex iqiegħdu idejhom fuq ras dan il-kandidat għall-ordinazzjoni presbiterali. Kun magħna mulej Mister Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Inti tqassam il-grazzji kollha. Bejk kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-Patt il-qadejn, britej mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru. Għalhekk meta qiegħed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu il-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerriet l-Ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll int xerriet fuq ulied Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' ikun hemm qatt biżżejjed ta' qassisejn skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu ġbija udell tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad Mister Qaddejs, int bagħt fid-dinja lil-ibnek lil Ġesu, l-Apostlu u l-qassejs il-kbejr tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzejn fil-verità. U żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfejn kif aħna għatina n-nies li neħtieġu biex jgħinuna aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dan il-qaddej tiegħek. Ġeddet fih l-ispirtu tal-qdusija. Għamel u Alla li jilqa' minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad jgħozzu u jżommu għal dejjem. U bl-eżempju ta' ħajtu idaħħal ir-rażan fl-imġiba. Jalla ikun ħaddiem tajjeb li jaħdem id fejt mal-ordni tagħna. Biex it-tagħlim tal-Evanġelju bix-xandir tiegħu jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin
u jasal sat-truf l-art kollha. Ħajkun flimkien magħna amministratur fidejl tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasejl ta' twelid ġdejd fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek. U l-mitinbejn jiksbu mill-ġdejd il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħeb magħna biex jitolbok tħen għal poplu fdat lilu wad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemew il-koll flimkien fi Kristu u jsiru il-poplu tiegħek wieħed li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Smajna hemmhekk dik it-talba sabiħa ftit twila imma sinifikattiva ħafna, talba konsagratorja li hija programm ta' ħajja ta' ministeru sħiħ saċerdotali li tajjeb illi kull saċerdot minn dik l-ordinazzjoni tiegħu jirritorna lejha sabiex jifhem eżattament x'inhu mitlub minnu, x'inhi l-vokazzjoni vera tiegħu bħala saċerdot. Parti mill-poplu saċerdotali ta' Alla magħżul minn fost dan il-poplu biex ikun għaddej tiegħu. Issa it-tliet kandidati għall-ordni se jiġu imlibsa u xek l-ilbies liturġiku tagħhom, l-ilbies sagru li jiddistingwihom waqt il-liturġija. Fil-każ taż-żewġ diakni l-istola forma diagonali minn maqaddhom u fuqha id-dalmatika u fil-każ tas-saċerdot l-istola kif jilbisha s-saċerdot madwarhom u l-pjaneta. Jiġri dik il-libsa ta' fuq il bija jiċċelebra il-qudiesa. Dan sar minn fil-każ ta' tnejn minnhom mill-kappellani u l-arċipriet tagħhom. Il-kappellan tal-parroċċa ta' San Lawrenz għad-diaknu Andrew Grima u l-arċipriet tal-parroċċa tal-katedral għal saċerdot il-ġdid Dum Mario. Waqt li bħalissa qed nimħu lil-Fra Etienne, issa diaknu Etienne jiġi jimlibbes id-dalmatika. Dalmatika illi id-diaknu jilbes waqt il-funzjonijiet, iċ-ċelebrazzjonijiet tal-liturġija. U wara dan, serin nassistu għal serje ta' ġesti żgħar imma sinifikanti li komplu jispjegaw il-Ministeru ta' diakni ġodda u ta' saċerdot. L-ewwel loti tal-Evanġelju lid-diakni. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li jissa int fid-dmejr li xandar. Ejs li temmen dak li taqra fih. Tallem dak li temmen u tgħix dak li tallem. Il-Ministeru ta' Diaknu huwa fost l-oħrajn dak illi ixandar il-Vanġelu waqt il-liturġija u anki jipprietka jagħmel l-omelija, it-tifsira tal-Vanġelu li huwa jgħix qabel xejn fil-ħajja tiegħu. Hu l-Evanġelju ta' Kristu li jissa int fid-dmejr li xandar. Ejs li temmen dak li taqra fih. Tallem dak li temmen u naturalment tgħix dak li tallem. Infakkarkom illi aktar kmieni assistejna għal konsagrazzjoni taż-żejt tal-Griżma, iż-żejt li jintuża fil-Magħmudija, fil-Griżma tal-Isqof jew il-konfirmazzjoni, imma wkoll fl-ordinazzjoni sagra tal-Presbiteri u anki tal-isfijiet. Ġifieri dan iż-żejt ġdid illi sejjer jintuża fil-konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof il-ġdid ta' Għawdex. U propju rrit li jiddistingwi l-ordinazzjoni saċerdotali hija d-dilka tal-idejn, iż-żejt fuq mimli bil-grazzja u l-fwiħa qaddisa tal-Ispirtu Santu. Għalhekk issa diaknu li ġie ordnat saċerdot, li qed jiġi ordnat saċerdot, jiftaħ idejh biex fuqhom jissawwab iż-żejt tal-Ispirtu Santu li għadu kemm ġie konsagrat ftit tal-ħin ilu waqt din l-istess liturġija. Nisimgħu. Il-Mulej Ġesu li il-missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħalli tqaddis
il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Dan iż-żejt illi fl-iskrittura mqazza nsibuh jintuża għal konsagrazzjoni ta' saċerdoti ġodda, ta' profeti u ta' slaten. U għaż-żejt illi l-isqof kemm il-darba rrakkomanda illi il-presbiteri ġorruh magħhom u fuqhom il-fwieħa tiegħu b'mod spiritwali naturalment tul ħajjithom kollha. U dan l-istess żejt infakkar illi se jitqassam lill-parroċċi kollha ta' Għawdex sabiex jintuża għas-sagrament tal-konfirmazzjoni illi l-isqof Mario Grek se jmexxi skont il-miżuri l-ġodda issa fil-parroċċi tagħna tista' ssir iċ-ċelebrazzjoni tal-Grisma tal-isqof lil tant adolescenti mill-15 il-komunità parrokjali tal-Gżira Awċija. Palissa anki l-isqof qiegħed jaħsel idejh sabiex jista' jkompli bir-rit tal-ordinazzjoni li issa jikkonsisti fl-aħħar żewġ ġesti importanti ta' l-ordinazzjoni li huma loti tal-ħobs u l-inbit u loti tal-paċi. Il-ħobs u l-inbit li huma mhux hekk is-simboli jew aħjar is-sinjali veru propri tal-Ewkaristija li bil-klim ta' saċerdot fil-quddiesa jinbidlu fil-ġisem u d-dem tal-mulej. Ilqa l-offerta tal-poplu għaddejs li ser issejr lill-Alla. Ifhem sewwa dak li ser tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li ser ikollok f'idejk. U għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Kif tistgħu tinnotaw eżis telespettaturi, kull kelma f'dan ir-rit tal-ordinazzjoni għandha tifsira qawwija. Hija programm ta' ħajja għall-Ministeru ta' Djakni u s-saċerdoti ġodda. Issa sejrin nassistu għall-aħħar parti ta' dan ir-rit tal-ordinazzjoni. Jiġifieri loti tal-paċi. Naturalment minħabba r-restrizzjonijiet attwali ma tistax tingħata l-paċi lill-ordinandi mis-saċerdoti kollha preżenti. Imma dan se jsir l-ewwel mill-isqof u mbagħad minn ċelebranti prinċipali. Ekku bħalissa fil-fatt qed naraw lil-djaknu ġdid Andrew Grima, sinjal tal-paċi lil Monsignor Isqof Mario Grek u lill-Isqof Maħtur Don Anton Tewma. Il-paċi ta' Kristu Rxox mhijiex il-paċi li jagħti s-saċerdot fi kwalifika tiegħu innifsu, imma hija l-paċi ta' Kristu nnifsu li mbagħad tixteret lill-poplu kollu ta' Alla. L-istess ġest sejjer isir issa mal-djaknu Fra Etienne Gilsin, Franġiskan Konventwal, li mhux biss jgħanna u jagħti l-bewsa biex ngħidu hekk tal-paċi liż-żewġ isqfijiet, l-isqof Grek u l-isqof Maħtur Tewma, imma se naraw jagħti wkoll il-paċi lil provinċjal tal-ordni tiegħu li huwa s-superjur l-ordinarju tiegħu Patri Colin Sammut li flimkien ma' xi patrijiet oħrajn konventwali ġew apposta għal din l-okkażjoni sabiħa għall-ordni tagħhom. Patri Etienne huwa residenti fil-komunità tal-Franġiskani konventwali fil-Belt Victoria. U issa tan-nieqa tal-paċi mas-saċerdot il-ġdid tad-djoċesi tagħna Don Mario Mercia. U ekku l-preżentazzjoni lil poplu ta' Alla waqt li l-kori kanta żejt li jikkonsagra. Viżibilment emozzjonati naraw lil Don Mario kważi dema tixref fuq wiċċu dmuħ tal-ferħ. Propju il-mulej li jażel lil dawn il-qaddejja tiegħu.
il-missier li jista' kollox. ħares mulej lejn l-imħabba blaqies tal-qalb ta' ibnek il-għażejs biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal bnubietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missir Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U meta ntrefa fuq is-salib b'imħabba tal-aġeb ta' lilu nnifsu għalina. Min ġembu minn fuq xerred demm u ilma u ħarġu is-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek. Gloria
Misser Qaddejs, miċ-ċokon tagħna nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u bierek dall-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett għall-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika. Għatija sliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej, Anton l-Isqof Maħtur ta' din il-Knisja, wal-sifijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. kollha li hawn madwarna. Inta tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom jien. Għal-jum aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħil għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma u jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imsebħin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima tifkira glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tar-arwus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Crisofonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertri u t-talb tagħhom, enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofruwielek ukoll fisem il-qaddejja tiegħek li jogħġbok tressaq għall-ordni tal-Presbiterat u tad-Djakunat. Fil-ħniena tiegħek ħarsilhom id-doni li tajthom, għamel li bl-għajnuna tiegħek jaqdu sewwa u bil-frott l-uffiċċji li inti għażiltilhom għalihom bi Kristu Sidna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta. Għamel li tkun kollha kemmej tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażejs Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, reġa' rat il-ħajr bierek tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu għaddejs tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs għaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offertej tal-qaddej ġus tiegħek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-gbejr tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs vittma bla teba. Fiċċu kont tagħna nitolbuk u Alla li tista' kollox għamel li l-anġelu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddis ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll mitimbin għaddejja tiegħek. Li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandro, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia. U tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina tiegħek u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġejt kollu, timlieħ bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti tismawiek, jitqaddis ismek, tiġi saltnana, ikull li tritien fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, palma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejn, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Enali
Alla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħen jgħin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Infakrukom eżis telespettaturi li tinsabu ma' qoddim magħna għax-xandira diretta minn fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu fl-Arpawdex tal-ordinazzjoni ta' Presbiteru u żewġ diakni. Qed ngħixu dawn il-mumenti sbieħ għall-Knisja lokali fejn għandna 3 żgħażagħ li ġew ordnati, wieħed għall-Presbiterat u 2 għad-Djakonat. Is-soltu l-ordinazzjoni presbiterali issir fil-Katedral ta' Għawdex, il-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria. Imma minħabba ċirkustanzi attwali ġie deċiż li din is-sena isir quddiem is-Santwarju ta' Pinu fil-beraħ tal-pjazza, naturalment b'restrizzjonijiet dwar l-att tal-ġemgħa qed jattendu għalija mistiedna li huma mill-familji tal-ordinandi u ħbieb u qraba oħra. Prattikament minn wara il-rit tal-ordinazzjoni komplejna bil-qudiesa wara l-offertorju fejn rajna li 3 żewġ diakni ġodda u l-saċerdot il-ġdid madwar l-altar għat-talba tal-kanoni Roman. Kanoni Roman li hija l-eqdem talba Ewkaristika li proprju taqqat il-Knisja llum ma' dik tal-ewwel snin bikrija tal-Knisja, 2000 sena ta' storja illi fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa isibu l-għaqda tagħhom. Il-kor qed ikompli issa jenna biex nidħlu f'dan il-mument ta' tqarbin imqaddes, anki intom li tinsabu fi djarkom u forsi ma tistgħux titqarblu bħalissa ejjew nagħmlu fil-qalb tagħna it-qarbina tax-xewqa talba sempliċi. Nistgħu anki ngħidu lil mulej dak li nħossu fil-qalb tagħna u nitolbu nofruha anki jekk ma nistgħux nitqarbnu fiżikament u sakramentalment nofruha għal dawn it-3 żgħażagħ li ġew ordnati għad-Djakonat u għall-Presbiterat. Nfakkar ukoll li l-kor li qed janima din iċ-ċelebrazzjoni huwa l-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ u l-quddiesa, jiġifieri il-kant tal-Glorja Sanctus u l-Agnus Dei huma tal-Missa Misericordiae, kompożizzjoni ta' Dun Joseph Kurmi b'arranġament għal voċijiet femminili ta' Marjella Spiteri ċefaj kienet inkitbet għal ġublew tal-ħnina fl-2016. Il-kor issa qed ikanta innu sabiħ il-ħobs tal-ħajja u wara se nisimgħu ikanta wkoll Jesus is my life li kienet kitbet il-Qaddisa Madre Teresa ta' Kalkutta. Infakru wkoll li din iċ-ċelebrazzjoni qiegħda ssir propju f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Il-kwadru tagħha għadu kemm ġie restawrat fil-ditta Atelier del Restauro fin-Naxxar Malta u nġab lura propju din il-ġimgħa u għada se ssir l-inaugurazzjoni uffiċjali ta' dan ix-xogħol ta' it-tlestija ta' dan ix-xogħol ta' restawr. Nhar it-tnien li ġej infakru l-137 sena minn meta minn dan il-kwadru il-Verġni Mbirka sejħet lil Karmni Grima. U fil-fatt f'dan is-santwarju il-ħadd fil-għaxija se ssir qudiesa fis-6:30 immexxija mill-Isqof Maħtur Don Anton Tewma u t-tnejn ikun hawn żewġ pontifikali nhar il-festa tas-sejħa, wieħed fit-9 ta' filgħodu u l-ieħor fis-7:30 ta' filgħaxija.
is my everything, Jesus to me. Ġesu u l-imħabba u l-ħajja tiegħi. Ejjew inqedu lil Patri Etienne, lid-Djaknu Endru u lil Dum Mario fil-qalb ta' Ġesu, dik il-qalb illi kif smajna fil-Vanġelu hija ħelwa u umli u trid tkompli xerret l-imħabba tagħha permezz tal-ministri djakonali, djakni, saċerdoti u anke l-isfijiet fosthom l-isqof il-ġdid li l-Mulej Oġbu jibatilna permezz tal-Papa Franġisku l-isqof maħtur durant Nitolbu. Għamil Mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna bi Kristu Sidina. Il-Mulej ma'kum. Nitolbu l-barka ta' Alla. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħariskom dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedel ta' kollha taqdu il-ministeri li jażilkom għalihom. Jagħmilkom għaddejja u xhieda fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu, ministri fidila tal-Knisja tiegħu. Jagħmilkom tassew rajja li tagħtu lil fidili il-ħobb sħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda mal-ġisem ta' Kristu. U lilkom il-koll li tinsabu miġbura iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, għoddu ħajr lill-għala. U diki it-tislima finali li bija tintem din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa tal-lejla, l-ordinazzjoni ta' presbiteru u żewġ djakni illi fija saru koll id-berik ta' żjud imqazza u t-tiġdid tal-wediet saċerdotali. 100 sena wara it-tqejjid tal-ewwel ġebla ta' dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu fit-30 ta' Mejju 1920 erġajna nġbarnaw biex taħt il-ħarsa ta' Omna Marija nitolbu għal dawn is-saċerdot u żewġ djakni ġodda. Nerġa' nfakkar illi nhar it-tnejn li ġej festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu fis-7:30 ta' filgħaxija l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi fuq it-suntier tas-santwarju qudiesa tal-festa. Din ix-xandira li wassalnilkom il-lejla ma kienx tkun possibbli mingħajr l-għajnuna ta' bosta nies. Nixtiequ qabel xejn nirringrazzjaw lil Dr. Tonio Portuguese kif ukoll il-PBS u il-CVC, Citadel Video Communications u l-kru kollu illi l-lejla kien hawnhekk sabiex stajna waslu fidjarkom din ix-xandira diretta. Ħajriħor imur lill-Ministeru għal-Għawdex tal-għajnuna tiegħu. Waqt li nħallikom issegu il-mużika sabiħa tal-innu tal-aħħar mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ Għawdex, innu li nkitab apposta għal dawn iż-żminijiet, Marija mill-Mart ħarisna, jiena Francesco Pio Attart ma tfadalli xejn li nirringrazzjakom illi kontu magħna, insemmilkom u nixtieqilkom il qalbi il-festa it-tajba tal-qalb imqazza ta' Ġesu.